Joseph Muscat qal li d-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi li kien sorpriż bir-riżultat tal-vot nhar it-tnejn turi kemm ma jafx x'inhu jiġri fih dan il-grupp parlamentari tiegħu. Prim Ministru li qed juri b'mod ċar u tont illi ma jafx qed jiġri fil-grupp parlamentari tiegħu stess, in-nies li suppost huma l-eqreb tiegħu, aħseb wara kemm jafx qed jiġri fil-familji Maltin u Għawċin fuq xi qed jinkwetaw in-nies fuq ix-xogħol, fuq il-kontijiet tad-dar, fuq dak li qed jiġri fl-isptarijiet, fuq il-kwistjoni tal-iskejjel. Il-Prim Ministru ma toħfir mir-realtà. Lawrence Gonzi moħħu fil-problemi li għandu fih dan il-partit tiegħu u ma jafx x'inhu ma jħossu l-familji. Gvern bla idea ta' kif ħajmexxi, gvern li huwa maqtuħ għalih innifsu, klikka żgħira li fil-verità qed itħallas għalija l-kumplament tal-poplu biex jieklu l-ftit. Joseph Muscat qal li l-affarijiet li ġraw wara l-voti fuq l-aħħar żewġ mozzjonijiet quddiem il-Parlament jikxfu fil-beraħ il-klikka żgħira li qed tmexxi l-Partit Nazzjonalista. U nemmen li qed jinbagħat sinjal ħażin ħafna mela Riżenja Karmi B'Sudbonnici ħadd mill-grupp parlamentari mhu kapaċi jsir Ministru. Lawrence Gonzi żamm kollox f'idejh. Riżenja Kakija Karwana qed jgħidlu jibqali għax m'għandi l-ħadd min impoġġi, jikkonferma l-fatt li din hija klikka żgħira. Joseph Muscat qal li wara l-vot ta' nhar it-tnejn is-sitwazzjoni ta' Lawrence Gonzi u l-gvern tiegħu m'għadix sostenibbli. B'interpretazzjoni tal-Prim Ministru stess għal vot ta' nhar it-tnejn fejn issandu l-Parlament li qed jgħidlu li huwa bħala Prim Ministru aġixxa kontra l-interessi tal-pajjiż, is-sitwazzjoni tiegħu u tal-gvern tiegħu saret intenibbli.